L-Aġenzija tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea l-Eurostat ikkonfermat permezz ta' sqarrija il-fatt li fl-ewwel kwart ta' din is-sena, jiġifieri bejn Jannar u Marzu li għadda, Malta kellha l-akbar tkabbir ekonomiku mill-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Fil-fatt l-attività ekonomika lokali bejn Jannar u Marzu li għaddew kienet ta' 1.3% akbar minn dik tal-aħħar 3 xhur tas-sena li għaddiet. Kontrast madwar l-Unjoni Ewropea, ir-rata tkabbir kienet ta' 0.3% biss. Meta wieħed iqabbel l-attività ekonomika f'pajjiżna mal-istess perjodu sena qabel, ir-rata tkabbir ta' 4.6%. Madwar iż-żona euro il-medja tkabbir kienet ta' 0.4% biss. Dan ifisser ukoll li l-ekonomija Maltija kibret brata li 12 il-darba aktar minn dik taż-żona euro. F'seba' pajjiżi, inkluż fil-Ġermanja u l-Olanda, l-ekonomija naqset meta imqabbla ma' sena qabel. L-ar riżultati ekonomiċi huma fl-Irlanda fejn kien hemm tnaqqis ta' 5.9% fejn jitlu l-impjiegi. L-Eurostat innota li dawn kibru b'5.8% f'pajjiżna meta mqabbel mal-istess 3 xhur tas-sena l-oħra. Fiż-żona euro iż-żieda fl-impjiegi kienet ta' 1% jew kważi 6 darbit inqas minn dik f'pajjiżna. L-impjiegi f'5 pajjiżi Ewropej huma inqas milli kienu sena ilu. Bla riżultat ikun fl-Estonja fejn kien hemm waqa' ta' 1.3%.